Merħba lil dawk kollha li seguna, jiena Luke Gallia u nilqakom għal poddata Marka Paġna. Marka Paġna huwa serje ta' poddati li fihom ħankun qed niltaqgħu ma' numru ta' kittieba u nsiru nafhom aħjar permezz tal-kotba li jħobbu jaqraw. Marka Paġna huwa kollaborazzjoni bejn il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u Malta Today. Illum għandna lil John Bonello li huwa kittieb, kiteb ħafna kotba differenti, ħanitkellmu fuq is-serje ta' Irvin Vella u kotba oħra li kiteb ukoll. John, kif inti? Tajjeb, ħafna grazzi tal-istedina. Jiena vera kuntent li inti għataw illum għax jiena fan kbir ta' Irvin Vella. Allura vera ċitat biex nitkellem miegħek dwar Irvin Vella u ovvjament kitbiet oħra tiegħek u l-ktieb li għażilt. Grazzi. Xi tgħidli dwar ktieb li għażilt, x'ismu ta' minnu u għalfejn għażiltu? It-Tawmaturgu ta' Mark Anthony Fenech. Huwa suppost l-ewwel ktieb minn serje ta' 2 jidhirli u da jismu l-ħmura ta' filgħaxija. Suppost tista' ngħidlek għal xi ukoll. Għax Mark huwa ħabib tiegħi allura għandi ftit inside information. Tajjeb, mela għal-gossip illum. Għażiltu dan huwa fantaxxjenza bil-Malti. Fantaxxjenza mhux fantażija, hemm differenti, hemm distinzjoni. Dan huwa fantaxxjenza ġifieri dak li bl-Ingliż indu science fiction, fih elementi kbar ta' teknoloġija, fih ħanejtek element ukoll futuresk ħafna xu huwa ambjentat fil-futur. U għażiltu għax l-ewwel ħaġa ma tantxaw dan it-tip fil-letteratura Maltija, ma tantxaw għax in-nies ma tantx ifittxuh bħala ġeneru, sfortunatament, għax jiena dan il-ġeneru nħobbu ħafna. Imma ġifieri kien għalih kien riskju li jipprova jippubblikah dan il-ktieb. Imma mnal għamlu għax ħareġ b'xi ħaġa kapolavura lija jien. Huwa ktieb ukoll li esperimentali ħafna, jesperimenta bil-lingwa. Ġifieri juri kemm il-Malti kapaċi jadatta ruħu anke f'sitwazzjonijiet li maħniex imdorrijin fihom. Fej tidħol it-teknoloġija fil-fatt u x-xjenza ħafna drabi ngħidu pereżempju il-Malti dejjem jissellef il-kodba jinnna fil-keyboard, il-mouse, ma nużawx kliem, għasanna kliem bil-Malti, jew nisselfu mit-Taljan tastiera biex ma nużawx keyboard biex vera. Mentri dan Mark ipprova xaġa differenti. Ipprova juża kliem, jivvinta kliem skont lodda. Ġifieri pereżempju jekk qed jużaw laser gun u jsejħilhom laserini, pereżempju. Forsi imma prova ġifieri. Halloween naħseb jiena mill-ftit li rajt. Jiena ħajkolli nammetti mill-bidu li l-fantaxjenza sci-fi mhux ġeneru li naqra. Mhux il-ġeneru ta' kulħadd. Kompletament naħseb qatt ma qrajt, eżin meta provajt dejjem waħilt u dejjem batejt biex naqrom. U rajt u dort ftit mit-Tawmaturgu u vera ġobni l-użu ta' neoloġizmi dawn il-kliem li ħalaq biex jirreferi għal affarijiet sort of li m'għandniex kelma lihom. Iva, sfortunatament tista' tkun daqsxejn bejn sabiħa, imma tista' toħloq ftit problema wkoll minħabba l-learning curve għax sakemm tidra l-affarijiet x'inhuma dak li qed isemmi peress li huma maħluqin ġodda. Forsi għall-bidu ssibu ftit jibes. Imma wara li taqbes 3 kapitli 4 mbagħad tibda tidra ġifieri jekk pereżempju qed isemmi il-magni tal-spaceships, spinturi sejħilhom. Wara li jgħidha 3 darbiet 4 Mbagħad f'daqqa waħda tibda tidħol. Ġifieri inti tidħol fil-memorja tiegħek u tibda taċċetta. Fakkarni dan għandu glossarju jew le? Għandu kollu xejn. Għax dinja ssiba ħafna mill-kodba tal-fantaxjenza li jkollhom glossarju. Għandu glossarju fuq wara li ngħidlek id-dritt kont insistejt miegħu jiena li għamlu għax dan il-ktieb anke kif inħoloq kien interessanti. Mark kien qed jistudja u bħala parti mit-teżi kien li joħroq neoloġizmi. U beda minn hemmhekk u mbagħad evolvit fi plot, fi storja
u beda jitfa ftit fuq Facebook, fuq il-paġna ta' Facebook tiegħu. Minn hemm l-ewwel darba li sirt naf minnu Mark u bdejt naqra. U bdejt insegwih għax oġobni l-kunċett. Kien jitfa ftit u jisaqsi lin-nies x'jaħsbu. U bdejna taħdita hekk, ġifieri virtwali fil-bidu, mbagħad konna ltqajna niftakar kienet xi preżentazzjoni ta' xi ktieb il-belt insejt kienet eżatt. Imma naf li konna tkellimna fit-tul u llum il-ġurnata ġifieri sirna ħbib kbar, ġifieri Mela nisperaw li Mark ikun qed ħajjarah dan. Iva, ħalli noqgħod ninkoraġġih pubblikament biex ikompli t-tieni wieħed għax beda waqaf. John, l-impatt ta' sci-fi fuq ix-xogħol tiegħek x'inhu? Fuq ix-xogħol tiegħi meta qed tgħidli fuq pereżempju fuq il-kitbiet jiddependi fuq liema għax jiena ktib diversi kategoriji ta' kodba. Ġifieri għandi pereżempju triloġija l-logħba tal-allat li hija purament fantażija. M'hemm xjenza fiha. Ġifieri meta qed ngħidu fantażija biex forsi nispjegaw iktar sempliċi. Qed nitkellmu stil ta' Lord of the Rings pereżempju The Hobbit fejn inti għandek dinja totalment jew forsi tixbaħ il-tana ma totalment differenti normalment. Għandek dik l-era medjevali forsi, żwiemel, dak it-tip ta' dinja ħanejtek fejn it-teknoloġija mhix qiegħda fl-istorja. Il-logħba tal-allat, it-triloġija ambjentata bejwet u ieħor f'dak is-setting. Mbagħad għandi duoloġija, żewġ kotba għall-adulti jisimha Unus Mundus li huwa fantaxxjenza, imma fantaxxjenza u thriller fl-istess ħin. Ġifieri fantaxxjenza u thriller, all right. Ġifieri l-element ta' fantaxxjenza qiegħed hemm għax huwa ħanejtek il-ħin kollu fil-background. Imma l-fokus huwa thriller iktar minn xejn. Dak fih żewġ kodba fil-Merat tal-Impossibbli u jien wieħed minnhom. Mbagħad is-serje ta' Irvin Vella li m'hemmx elementi ta' fantaxxjenza fiha. Użu ta' teknoloġija fiha, imma teknoloġija li nafu biha llum. Ġifieri ma fuq l-oħrajn iva fuq il-semmejt li jekk kif affettwatni fuq Unus Mundus iva ġifieri. U taqra ħafna sci-fi lem mill-ftit li skoprejt fuq hekk. Iva. Taqra ħafna. Għandek xi ktieb favorit jew xi ktieb li dejjem tirrikorri leh jew m'għandekx. Nista' nsemmi ġifieri pereżempju l-iktar sci-fi, l-iktar ktieb sci-fi li nħobb huwa Cloud Atlas ta' David Mitchell. Hemm kodba oħrajn, ġifieri The Android's Dream of Electric Sheep li mbagħad sar Blade Runner, il-famuż film Blade Runner. Ġifieri hemm kodba oħra ta' Philip K. Dick li joġbuni wkoll. Mbagħad hemm ukoll il-ġenru ta' dystopja li joġobni wkoll li huwa branch bejn fantasy u bejn science fiction li joġobni wkoll. Fil-fatt kont ħansaqsik x'taħseb fuq kodba li jaqgħu taħt il-ġenru ta' dystopja għax meta kont qed tispjega fuq it-taumaturgu hekk ħsibt. Eżin ħsibt ħassemmihom minn għax meta semmejt il-futur u t-teknoloġija mill-ewwel moħħi mar dystopja. Però dan mhux assoċjat, mhux distopiku. Jiena ktibt wieħed dystopja jismu It-Tar. It-Tar jismu. Li hija ġrajja ġifieri ta' wara gwerra globali nukleari. Fil-fatt l-istorja tibda 70 sena wara din il-gwerra u tiffoka fuq dawn il-grupp ta' sopravvissuti li jridu jaraw kif se jgħixu għax l-bidja ma diġ teżisti, l-ilma inkwinat. Ġifieri hemm din il-ġlieda l-ħin kollu għallajxin. Ġifieri. Jiena naħseb qatt ma qrajt ktieb dystopian bil-Malti, qed naħseb issa. Ġifieri naħseb infittxu dan il-ktieb. Fil-fatt jiena nagħllem ktieb li huwa dystopian, nagħllem The Handmaid's Tale. U fil-fatt huwa ktieb li
joġobni ħafna, però joġobni wkoll pereżempju The Hunger Games. Id-distopja ta' The Hunger Games vera toġobni sa jox rajtu meta kont ftit iżżar allura u niftakar il-films ħerġin allura kien hemm dak l-istennija l-eċitament għalihom. Għandu vibe differenti u għajan għadal Eżatt. Attrajenti ħafna The Hunger Games. Fil-fatt l-studenti tiegħi ngħidulhom pers li għadhom ftit żgħar ilhom aqraw The Hunger Games jekk qatt ma qrajtu. Bil-Malti jew diversi hemm Loren Vella għandha 2 Magna Mater u Rocket. Il-Magna Mater interessanti ħafna wkoll kif inhu mibni. Rocket ukoll huwa distopiku ġifieri u iktar blik naħseb minn Magna Mater. Interessanti, ħafna rekomendazzjonijiet, John. U Simon Bartolo għandu Deformity tajb ukoll, però bl-Ingliż. Deformity. Issa niftakar, ma naħseb jiena qatt ma qrajt kodba li huma dystopian bil-Malti. U Alex Villaggera kellu wieħed ukoll. L-ewwel ktieb. Ma nafx insejt naħseb dak rajtu. Imma ma niftakarx jismu ngħidlek il-verità. Jidher li żewġ jismu. All right, żewġ. Iva. X'kien fih żewġ stejjer. Eżatt, qed niftakar il-cover. Id-diżin tal-cover, ma mhux qed l-isem isfar, kien isfar. Eżatt, mhux qed jiġini l-isem. Mela, John, taqranna silta mill-Tamaturgu bil-qalb kollha. Skutu ftit. Iva, bil-qalb kollha. Ħanaqra silta mhux il-kapitlu kollu, għax il-kapitli twal, ħanaqra silta minn kapitlu 13. Mill-podju sal-arena il-ħajt kienu li mal-5 solari. Ir-riħ ħireġ mix-xaftijiet tal-arja mewwet il-waqa tiegħi u flok 4 sekondi ħadd 7 biex inżilt. Din u l-karkassa tat-terrosaur taħti kienu li salvawni minn korriment serju. 7 sekondi li stħajilthom seklu. Jienu nieżel. Jien merċenarju pajżan. Jien spazzjonawta miexi b'pass meqjus barra fuq il-buq ta' bastiment spazjali ġewwa tarzna orbitali. Is-swaba tal-ingwanta għandhom ħabta fixkluni jienu naviga bidejja. Jien mara lesta mix-xift twil u qerriedi ġewwa fabbrika militari qed nistenna lil marti ġejja lura d-dar. Iju ġejja kellha tgħaddi għand il-furnar biex tbiddel il-kupuni tal-ikel ma' 4 ħobżiet imdaqsa. Imbagħad tistenna fi kju itwal, għall-ilma, burza ross, ċereali u stok tal-laħam rikostitwit. It-tarbija kienet qamet mir-raqda u bdiet tingħajm għall-ikel. Jien puġilista qed jitħarreġ fil-ġinnażju. Inżilt sa tejkmini qabel l-oħrajn għajnejja dom tqal bin-nas. Rasi qed tuġani, imma t-taħriġ inasili l-uġieħ. Jien kien nies qed naħsel l-art tal-ġinnażju mid-demm fejn f'ħaj oħra kont nitħarreġ bħala pulġilista. Jiena tifla qed tara balluni f'qatieqa u x-xokk forma ta' mewġa ta' ħġieġ jinkiser jitbewwaq il-barra. Jien iddudaj għaddej inħambaq fuq it-tambur. Jien assis fuq is-swar bil-lażarin għall-est, in-nervaturi ta' wiċċi paralizzati apposta bħala parti mir-rid ta' dħul fil-gwardja tas-sultan. Lajn il-lemenija artifiċjali u nara aħjar biha. Din ukoll inqalet minn posta bħala parti mir-rid. Ma qatawlix il-sini wkoll għax qatt ma nissint kelma waħda u għalihom il-sini superflu daqs l-appendiċi fil-bniedem. Madankollu biex ikunu żguri ħalq iġi meħjut u biżmien xuftejja naqdu. Nikolu nixrob permezz ta' tubi ġovina. Jien ewnuk li jibża mill-arloġġi. Jien persuna qed taqra ktieb ta' ħrejjef dwar id-dudaj. Jien ipazzi tal-Ixandra u l-Gajdra edha fuq l-araldika tiegħi. Minix l-ewwel waħda b'dak l-isem u probabbli minix se nkun l-aħħar waħda, madankollu mhux se jsibu ħaruf ta' sagrifiċċju din id-darba. Fis-sema rajt lil Mars ixxitt il-kwikeb bħall-labra. Dawn il-kwikeb saru eżerċitu ta' bastimenti spazjali militari. Interessanti ħafna. Grazzi, John, tal-li rajtina din is-silta. Għalfejn għażilta? Nista' nsaqsik? Għażiltax torbot l-isbuħija tal-kidba tiegħu jikteb mod sabiħ ħafna. Ġifieri mexxej, dettaljat, joħloq stampa ċara f'moħħok inti u taqra ta' x'qed jiġri. Fl-istess ħin hemm dawn l-elementi
mitfuwejn hemmhekk li semmejna l-ewwel neoloġizmi kif taqbad tgħid affarijiet li mhux soltu ssibhom fil-letteratura tagħna. it-teknoloġija. Teknoloġija u l-użu tagħha. Jiena ġobna ħafna l-ewwel persuna. Iva, mhuwiex kollu miktub fl-ewwel persuna, huwa miktub fit-tielet persuna l-iktar. Imma mbagħad għandek dawn il-biċċiet li qegħdin fl-ewwel persuna ta' dan il-karattru ewlieni li kultant qed ikollu memorji qed jiġu f'daqqa. Ma kienx ma jafx minn fejn ġejjin ta' ħajjiet ta' qabel. Għax dan qed nitkellmu f'futur il-bot mbiegħed ħafna fejn ħanejtek sabu mod kif b'xi mod itawlu l-ħajja. U tgħix iktar minn ħajja waħda. Ġifieri, mhux ħaniktef xejn iktar minn. Le, għal min irid jaqra. Però ikolli ngħid li jiena meta provajt nixtri dan il-ktieb ma stajtx insibu. Qiegħed out of print. Qiegħed out of print. Fil-fatt il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb sellifni kopja tiegħu. Jiġifieri naħseb ma nafx hekk hemmx il-librerija lanqas ma ċċekkjajx ngħid il-verità ma jista' jkun. Insomma John, nixtieq ngħaddi nitkellmu fuq il-ħabib tagħna Irvin Vella kif għatlek fil-bidu jiena daw il-kodba vera nikolhom mhux naqra max vera nuhu gost bihom, jiġifieri grazzi tal-li ta' din is-serja. Grazzi lilek u ħafna adulti jħobbuhom. Jiena mill-ewwel wieħed rajt ġifieri niftakar meta naħseb niftakar eżatt meta ħareġ l-ewwel wieħed naħseb kont ngħix barra u kont inżilt Malta waqt xi jew fil-Festa Nazzjonali tal-Ktieb naħseb u kont rajtu u xtrajtu. Il-Kasmanduka. Il-Kasmanduka u niftakar vera kont ħadd gost naqra vera ħadd gost. Xi tajli dwar Irvin Vella l-ispirazzjoni waraħ? Bħala kurzità beda ġifieri bħalma jibdew ħafna affarijiet beda hekk b'kombinazzjoni ġifieri. Ġi għandek mela Irvin. Irvin kien karattru li kont qed naħseb fih, ma kellux isem, kont qed naħseb f'karattru ta' dan investigatur Malti li kif taqbad tgħid jagħmel enfasi fuq il-karatteristiċi Maltin tiegħu. Ġifieri jekk qed nitkellmu fuq l-ikel kif tafu huwa importanti ħafna għalih, ċertu tradizzjonijiet, ġifieri. Jiena dik toġobni ħafna il-fatt li huwa Malti. U ma jipretendix li jkun xi ħaġa oħra jew li l-identità Maltija qiegħda hemm u li hija essenzjali ħafna mill-karattru ta' Irvin. Jiġifieri u li ma taħrabx minna għax kultant naħseb ninsew x'jagħmilna Maltin jew noħduhom for granted ma nafx. U kien dak l-iskop tiegħi li l-karatteristiċi ta' x'jagħmilna Malti jkun kważi karattru tal-ktieb ħanejtek li inti. Huwa eżatt, huwa essenzjali għall-ktieb biex tifhmu. Li għandek dik il-comfort zone tal-kultura tiegħek. Minn hemm ġifieri dak li kien il-ħsieb imma li ġara kont qed nikteb dak iż-żmien għax jiena nħobb ukoll il-pulizjesk apparti l-fantaxxenza u l-fantażija. U kont qed nipprova ġifieri dan qed nitkellmu 10 snin ilu ġifieri. Kont qed nitħajjar, mhux kont nitħajjar, ktibt żewġ manuskritti ta' romanzi polizjeski. U kont għaddejthom lill-pubblikatur tiegħi. Insomma, u għalli tiċ niltaqgħu nieħdu kafè u niddiskutuhom. U ltqajna r-Rabat fuq is-saqajja u qed nieħdu espresso. It-tnejn nħobbu l-kafè aħna. U għalli jara, għalli min jaf kieku taddattom għal-atfal dan il-ġeneru. Għalli għax għal-gbar għaw xuħut, kiena Marka Milleri per eżempju, ġifiri kiena diġa. Għalli però, għalli għaw vojt ta' dak il-ġeneru għat-tfal, għalli għadni ġej, insomma, kienu ġej minn xfira, ximkien, xi Bologna, minn għalija. U ra li ħajkun the next big thing, ġifiri kien qed jara kellu viżjoni. Qedlu mhux nadatta daw, qedlu nikteb storja kompletament ġdida, qedlu x'għandi karattru, qedlu nixtieq nisploraħ. Kien Irvin ġifieri. U bdejt minn hemm.
ħadli l-ewwel wieħed ħadli kważi sentejn ġifieri Kasmanduka x'imbagħad ħareġ fl-2015. Għax dak kien f'xi 2013 naħseb dil-konverzazzjoni. U minn hemm ġifieri il-ktieb vera mar tajjeb, ktibtu għall-udjenza żgħira ġifieri u tfal ħabbew ħafna. Naħseb, Però kif mexxej ħafna l-ktieb. Kif qed li inti ma kelli ħafna wkoll respons minn adulti. Jiena fil-fatt meta sabi kienet jgħidu li qed taqra ktib bil-Malti, x'qed taqra jgħidulhom Irvin Vella, traw naf li għatfall tidu taqraw bil-fors. Għax vera tajb, ħanajdlek ukoll, issa in-nuqqas tiegħi wkoll fis-sens jien ma tantx rajt fajti ħafna kotba li huma detective stories jena jgħidu hekk bil-Malti. Fil-fatt l-Università kont għamilt credit sħiħ fuq detective writing u crime fiction fl-Ingliż. U vera kont ħadd gost f'dak l-study unit. Ħax vera konna qrajna short stories differenti, konna qrajna kodba differenti u diskutejnihom. U issa meta kont rajt l-ewwel wieħed ta' Irvin Vella, isni ftakart fl-imħabba li għandi lejn id-detective fiction, lejn dak il-ġeneru. U għatfall, in a way, għandek isu plotna iktar sempliċi. Il-plot huwa sempliċi. Mux daqsek intriċi bħal ktibat għall-adulti. Meta jkun ktib għall-adulti normalment ikollok plot main, un bat ikollok il-subplots ġili wieħed ġili tlieta. U jkollok il-karatteri differenti jkollhom il-plots tagħhom. Eżatt. F'dal każ li ġifieri almenu sa 6 ktieb għax mis-7 ktieb lem mbagħad jibdew deħlin iktar subplots. Ovvjament il-qarrejja li qraw il-Kasmanduka llum ma ċandhom 8-9 snin iżgħar kibru ġifieri ipprovajt. Binti prova, meta konta taħseb fil-kidba fuq Irvin Vella, isek konta taħseb biex Irvin Vella jikber ovvjament ma' Iva, li dik kienet xi ħaġa li minn meta bdejtu, meta ħloqtu jien ridta tkun serje u li din tevolvi. Ma kontx naf il-plots eżatt ta' kull. Le, mhux hekk. Għalkemm nikteb bil-qudiem ikolli dejjem inkun qed kważi 2 jew 3 kotba bil-qudiem. Però inħalli, konna naf li tevolvi bħala kunċett, naf li Irvin beda jistudja u eventualment se jġib il-liċenzja investigatur privati, ġifieri dawn l-affarijiet inkun ippjanajthom. Inkun ġa pjanajt u meta naħseb li ma ktib jew hekk jew. Nkun naf Kif tikteb John inti? Eżin kif meta tikteb l-istorja ta' Irvin Vella, x'inhu il-proċess tiegħek? Taqbad tixel il-laptop u tibda tikteb? Jiena bl-idejn nikteb. Bil-idejn u bil-linka, mux bajraw normali. Għax it-tik ċans l-klim tpittru kważi. DJ għax jina studijajt l-arti. Ġifrina għamilt kważi 12 sena studja t-pinġija. Umbat eventualment libt totalment għal-kidba, l-ura bqajt marrit il-pinna jisna għet impinġi, ma flok impinġi għet nikteb. U kultant inħazzis xorta ġifieri. Mbagħad ġifieri wara li tikteb kollox fuq il-karta. Dak ikun l-ewwel draft, u mbagħad nittajpja ħina stess, dak ikun l-ewwel edit. Eżatt. Mbagħad nibda l-editing u li Eżatt, ġifieri isek qed tikkontrolla qed teditja lilek innifsek. Mela, eżatt. Proċess interessanti ħafna. U l-ispirazzjoni ta' daw għax issa għandek is-seba' wieħed li ħajħroġ dal-waqt f'Novembru suppost. Kif tiġi ispirat għal kull każ? Ovvjament, 6 każijiet mhumiex faċli biex tikteb dwarhom. Kollha differenti però. Kollha differenti, iva. Jekk naqbdu l-ewwel wieħed, pereżempju l-ispirazzjoni kienet din il-villa fir-Rabat li minn meta kont żgħir kont minn dejjem nimmaġina li hija haunted u li hemm li ħirsa fiha. It-tieni wieħed dik żgur bċikkax kont qed nisma' konverzazzjoni bejn tnejn min-nies kienu qed jiddiskutu fuq fabrika tal-snacks lokali li għamlet recall ta' borza għax sabu xi plastik fiha. U mal-li smajta ġitni idea. U mhix qiegħda hekk l-istorja, imma tatni idea x'nista' nagħmel. Jiena fit-tielet ktieb pereżempju huwa Treasure Hunt, il-Gżejjer tat-Teżor. Ispirat minn
ta' Robert Louis Stevenson Eżatt, ġifiri, ma evolvejta b'mod Mod differenti, mod mod lokali. Dik il-kelma. Xi tgħidilna fuq il-ktib li mista Irvin Vella? Tista' tgħidilna xi ħaġa dwaru jew kollox top secret issa? Iva, nista. Irvin ħajspiċċa l-ħabs. Wow! Spoiler alert. Spoiler kbir! Imma to be honest, qalbi għatħabba ta' xista verandi xitament biex nara l-fejn u kif u xġara. You're going to keep us on our toes, mela. Iva, dejjem niprofa nsib suġġetti x'nesplora li jagħmlu sens u li jżommu l-array engaged. Apparti minn Irvin Vella, għandek proġetti oħra f'moħħok jew Għandi. Irvin Vella jew ħafna mill-ħin tiegħek? Bħalissa fuq qed nifok, imma għandi proġetti oħrajn mibdijin li nixtieq insib il-ħin u nlestihom. U ma sax tgħidilna naħseb x'inhu huma dawle. L-ikbar wieħed minnhom hija trilogy ta' fantasy, għandi l-ewwel żewġ kodba, l-ewwel drafts lesti. Imma minix kuntent għadni fejn marret l-istorja, rrid nerġa' naqaf titlura ma xogħol daqsxejn kbir, allura. U naħseb mill-ftit li tkellimna John, naħseb vera nammira il-top id-dettal u top li kollox sort of isu kollox in place. Fis-sens għax semmejt ħafna din li t-editjaw ma tkunx kontent biex xogħol tiegħek u terġa'. Bħal meta taqra ktieb, jiena l-esperjenza meta naqra ktieb irrid li ktieb ikun tini gost u jekk ikun hemm xi affarijiet li magħmulin ħażin idejquni. Allura ma rridx li min qed jaqra ikollu dik l-esperjenza ħażina, allura metikolus ħafna fuq xogħli. Fimni, ovvjament huwa bżonn jus li għax fis-sens huwa x-xogħol tiegħek. Bżonn jus. U ma sax Qatt ma tista' tgħid li għamil ġiġi perfetta, ġifieri dejjem anke wara li jiġi ppubblikat u terġa' u tgħid il-listrina kif ktibdi l-ħaġa jien. Jew anke naħseb anke kif il-qarrejja jinterpretaw l-istorja, le naħseb jista' jkun totalment differenti wkoll. Differenti milli inti jew jaraw jinnaf xi aspett li inti ma stennejx ukoll jiġru dawn l-affarijiet iva. Xejdulek it-tfal fuq Irvin Vella? It-tfal tiegħi? It-tfal tiegħek jew anke tfal eżin Maltin li jaqraw. X'feedback ikollok? Ikolli feedback tajjeb ħafna. Jiġbulek it-tri jew messaġġi fuq social media jew ma tantx. Anka nirċivi ħafna pereżempju mingħand ġenituri jgħidu li jixtiequ jiltaqgħu miegħek pereżempju. Immur, jiġifieri kemm il-darba ltqajt ma' studenti jkunu għadhom inkażar ħafna ġifieri mal-ġenituri tagħhom u hekk. U jkollhom jew xi feedback għalija jew jgħidu li x'ħassew meta qraw vera għalija l-ikbar rigal dak. Nista' nimmaġina sodisfazzjon. Kbir. L-aħħar mistoqsija, John, x'qed taqra bħalissa? Bħalissa. Għandi iktar minn ktib wieħed. Istra. Mibdi bħalissa. Tajjeb ħafna. Għandi wieħed mibdi ta' Montalbano short stories baqa' li l-aħħar 2 jew 3 x'inlesti u nmezza kon Montalbano jismu. Bit-Taljana taqra ġifieri. Imbagħad wasalt f'nofs Dark Tower series ta' Stephen King. Mhux iktar minn nofsa qiegħed, imma irrid inkompli xi darba fiha 8 kodba b'kollox. Wasalt fil-5 ktieb. Dejjem ikoll nkun irrid. U x'tam, għax jiena ġieli nħalli pereżempju short stories xi short story collection dejjem nħallija hemm u tajtilhom pereżempju naqra storja x'm'għandix ċans naqra pereżempju ħafna jew naqra matul il-ġurnata għax nkun qed nagħmel ħafna affarijiet. Jiġifieri dejjem ikolli short story mal-ktieb li nkun qed naqra, mar-romanzi nkun qed naqra, imma biex ikolli iktar minn wieħed naħseb mhux nitħawat imma naħseb isiba diffiċli biex imbagħad nikkonċentra. Jiena mbagħad ħafna biex nażel. Fimtek. Allura naħseb kull kolli 3 kodba, pereżempju, insibha diffiċli ħafna illum nagħmel xi kwarta naħseb niddeċiedi li wieħed se naqra. Jien naqra ħafna serja. Jiġifieri meta jkunu kodba serja twila. Ġeneralment. Taqrom mill-bidu sal-aħħar. Mbagħad pereżempju bej ktib ieħor naqra l-short story li qed tgħid inti biex inkun biddilt ftit il-vibe u l-ħsieb. Imma li semmejt Montalbano ovvjament detective stories, ġifieri. Iva, u l-ieħor fantasy. U l-ieħor fantasy, ġifieri
Eżatt, l-affarijiet li tħobb inti mela. Ekku. John, grazzi tal-li kont maħna, Grazzi vera lilek. ħadd gost nitkellem miegħek. Tant ieħor. U eċet ħerqan li nara Irvin Vella, eżin li nara u naqra Irvin Vella li jmiss. Grazzi ħafna lu. Grazzi tal-li segwejtuna, dan huwa l-aħħar episodju għal din is-sena ta' Marka Paġna. Nerġgħu nkunu magħkom is-sena d-dieħla bi preżentazzjoni ta' Rachel Baldacchino. Infakkarkom fil-Festival Nazzjonali tal-Ktib li ħajsir bejn it-23 u 27 ta' Novembru fl-MFCC. Grazzi tal-li kontu miegħi, jiena Luke Gallia.